Cucina Orlando, io ti stendo a me lei là. Cucina rappresenta il Castiai, per confrontare sulla ricetta di Acaduano. Loro con dispiacere li andi, e che ne è min, l'opinione ti hai, e prova il pregiudico al cas. Jena partikolarment iddejjat bil-kumment li għamel l-Onorevoli Prim Ministru fej semma l-kalma qawwija ħafna f'Rejmaħ last Sunday. Iddejjat ukoll meta Dr. Marta Sportelli qalet jew provat jisa tagħti xi indikazzjoni li jiena qed nimxi mhux bil-bona fede. U ovvjament diġà kif diġà għadtilkom il-ġimgħa li għaddiet ħassejt li l-eżekuttiv seta' jipposponi il-deċiżjoni tiegħu biex ikompli jeskal l-affarijiet fil-konfront tagħna għal wara il-laqgħa tal-lum. X'taħseb fuq ir-recordings li ħarġu dwar x'kienet jgħid riċerka kjar karwana fuq il-attentat ta' Tim? Stennejt, jiġri l-Kummissarju dalli